ftarit, jekk tiddeċiedi li tagħmel is-solar panels fuq, tittgħamel din il-famuża Opra Morta, x'inhi din Opra Morta? Ma l-ewwel ħaġa Opra Morta ġejja mill-vokabularju Taljan tista' tgħid. Fejn inti għandek f'dajsa għandek l-opera morta u l-opera viva. L-opera viva fejn għandek pratikament mil-linja tal-baħar l-isfel, dik li jibqa' dejjem imxarrab biex niftehmu, u l-opera morta hija dik minn hemm fuq mill-linja tal-baħar. Issa pratikament li jfisser huwa opera morta fil-fatt ifisser qisu dak mhux daqshekk ta' bżonn ħanajtek. Issa bl-istess mod hija applikata għall-bini, minn inti għandek il-ħitan ġeneralment iżommu s-soqfa. Imma l-Opra Morta li hija il-parapet ta' fuq nett biex niftehmu dak il-metru. Jidha xejn ta' ċinta jista' ċinta li ġeneralment tkun metru tal-inqas fejn letteralment ma tħallikx taqa' minn fuq għall-isfel. Imma mhux qiegħda żżomm l-ebda struttura, allura sejħet Opra Morta, insomma. Imma pratikament din il-neċessità ta' din l-Opra Morta fil-verità ġejja mid-design guidelines ta' 2015 fejn jitolbu li kull meta hemm servizzi dawn jiġu mottija jew aħjar kien hemm Opra Morta ta' metru li tatti tal-inqas mit-triq is-servizzi. Issa dan ma mhuwiex biss solar panels jew anke saħansitra solar water heaters, imma anke tankiet tal-ilma. Eżatt. U dit applika nimmaġina anke l-uffiċini għal-kulħadd. Għal-kulħadd. Pratikament l-idea hija li kien hemm Opra Morta kbira biżejjed li ma tħallix kif qedna, jiġifieri li persuna mit-triq tista' tara s-servizzi. U di tapplika wkoll anke jekk kollha proof garden u hekk, vieta di siġra ma tistax taqbeż dak l-ammod jew siġra. Siġra qegħdin nitkellmu daqsxejn forsi hemm iktar grey area fuqha ngħidlek. Imma when it comes to front garden, roof garden, bl-istess mod xorta wkoll, irti kien hemm nipprovdu 1 meter ukoll minħabba safety. Sewwa, it's not mhux biss servizzi, fint, imma fl-aħħar mill-aħħar importanti li persuna ma taqax mill-binja, minn fuq il-bejt jew whatever. Imma nerġa' mmur lura lejn is-solar panels. Is-solar panels ovvjament ukoll trid tifhem li bl-istess mod dawn ma jistgħux pereżempju jaqbżu l-metru. Ġifiri, joqdu bl-eżattu. Eżatt, ġifiri, letteralment, ġifiri, anke xin nikonsidrawhom at an incline, dak ifisser li it-top tiegħu fuq nett ma jistax jaqbeż dak il-metru parapet jew Opra Morta. Sewa, allura ifisser ma jistax taqbad tagħmel pereżempju żewġ PV panels fuq xulxin dirett minn fuq il-bejt at an incline. Dak ifisser li tittaħdem bil-fors wieħed tagħmel il-gap u terġa' tagħmel ieħor. L-option l-oħra hija mbagħad li pereżempju tagħmilhom you lay them flat, jiġifieri jkunu ċatti, issa jista' jkunu sa ħansitra maqtuwaj mill-art. Anzi suppost fil-verità jkunu maqtuwaj mill-art. Iva, ma hemm ukoll direttiva tal-Unjoni Ewropea qed jitlob li s-servizzi jkunu maqtuwajn xi nofs metru mill-bejt. Imma dik għadna daqsxejn, let's say, għadna xejn lura biex nimplementawha on a wider scale.